Ir-rata tal-qatt f'pajjiżna baqgħet fost l-inqas fl-Unjoni Ewropea u f'April kien hemm tnaqqis fuq Marzu fin-numru ta' persuni mingħajr impjieg wara statistika tal-NSO issa kienet statistika tal-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, li kkonfermat kif ir-rata ta' nies qiegħda niżlet l-isfel. Fl-ewwel 3 xhur tas-sena r-rata ta' persuni mingħajr impjieg kienet stabbli b'6.9%. F'April din niżlet għal 6.8% ferm inqas mill-medja Ewropea. Niżlet ukoll ir-rata ta' qatt fost iż-żgħażagħ. F'Malta din kienet ta' 12.7%, 1% inqas minn sena ilu. Għal darb'oħra din hija ferm inqas mill-medja Ewropea li hija mal-10% iktar. Skont l-istess statistika kien hemm ukoll tnaqqis kemm fir-rata ta' irġiel qiegħda kif ukoll fost in-nisa. Dan ifisser li f'kull kategorija mkejla pajjiżna rreġistra tnaqqis. Intant l-Awstrija, l-Ġermanja u l-Lussemburgu kienu l-pajjiżi bl-inqas rata ta' qatt, filwaqt li l-Greċja u Spanja baqgħu bl-ogħla rati ta' nies qiegħda.